Il-kumpanija tal-films Camelot għadha kemm fetħet kumpanija bl-isem ta' Camelot Media bbażata f'pajjiżna. Camelot hi l-kumpanija wara il-film Prize Fighter li nħadem bis-sem tal-atturi magħrufa Russell Crowe u Rainn Winstone. Kien is-sit barrani Variety li ta' din l-aħbar li ġiet ikkonfermata wkoll fuq is-sit tal-kumpanija stess. Fuq is-sit tagħha Camelot Films kitbet li għażlet lil pajjiżna bħala l-bażi tagħha minħabba li Malta hi destinazzjoni favorita fost il-produtturi tal-films. Innotat li pajjiżna umoni b'veduti spettakolari, storja rikka u arkitettura diversifikata li l-kol joħolqu ambjent perfett għal diversi stejjer ċinematografiċi. Din il-ġimgħa wkoll id-direttur famuż Ridley Scott ukoll iddeskriva lil Malta bħala ġawra arkitettonika waqt li kienet jiġi intervista dwar il-blockbuster ġdid tiegħu Napoleon li se joħroġ għal wiri fiċ-ċinema nhar l-erba' li ġej 22 ta' Novembru. Il-kumpanija Camelot Films qalet li assigurat għajnuna finanzjarja mill-Malt Enterprise u se tkun qed taħdem fl-intjier tagħha minn pajjiżna fuq produzzjonijiet tal-films tagħha jew bisħab mal-kumpaniji oħrajn fil-qasam. It-twaqqif ta' din il-kumpanija ġie wara li l-kumpanija Ingliża Camelot ilha sa mill-2019 tipproduċi produzzjonijiet minn pajjiżna u permezz ta' kumpanija stabilita f'pajjiżna se tkun qed taħdem fuq il-produzzjonijiet li se jkunu qed joħorġu fuq Netflix. Fil-fattu d-dokumentarju The Psychopath Life Coach li mistenni joħroġ għal pubbliku fuq din il-pjattaforma li għandha miljuni ta' abbonanti madwar id-dinja. Camelot Films diġà produċiet numru ta' produzzjonijiet li lin minn Prize Fighter, The Life of Jim Belcher, fosthom The Seat u The Obscure Life of the Grand Duke of Corsica.